Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch. Kif kważi kollox waqaf, kif ħafna minna qafsu l-pedali tal-brekijiet fuq ir-ritmu sfrenat li konna dejjem bih qabel il-wasla tal-virus li ħarbat id-dinja, fost l-affarijiet li baqgħu jifjorixxu hemm l-arti, fosthom il-mużika. L-Orkestra Filarmonika Nazzjonali nediet l-ewwel minn 4 videos mużikali, interpretazzjoni tas-silta oriġinali tal-U2 Where the Streets Have No Name, b'xeni ta' toroq vojta fil-Belt Valletta. Mużiċisti minn madwar id-dinja qed jużaw dan iż-żmien mhux biss biex ikomplu jirfinaw it-talenti tagħhom, imma anke biex jaqsmuhom mal-pubbliku. Ħafna qed itellgħu posts fuq il-midja soċjali bħalma qed jagħmlu f'pajjiżna l-arpista Lidja Buttigieg u l-vjolinist George Kurmil-Poussey fost l-oħrajn. Barra posts ta' mużiċisti fuq il-midja soċjali qed naraw ukoll posts oħra ta' artisti varji biċiet ta' arti fosthom tpinġijiet u skulturi. Artisti magħrufa bħal James Vella Clark, Joanna Barthe u l-iskultur Antoine Farrugia huma fost dawk li qed jużaw dawn iż-żminijiet biex joħolqu biċċiet ta' arti influenzati anke minn dan il-perjodu. L-awtur George Malija fl-aħħar jiem nieda ktieb bl-isem L-Avventuri ta' Melanie u Carl. Ktieb li huwa ħaseb li jpoġġi fuq Facebook biex bekk għamlu disponibbli għal kull min jixtieq jaqrah. Naħseb ħadd ħossuh ftit familjari għaliex kif jiġri, kif jibda. Huwa fl-istess sitwazzjoni li qegħdin intom fiha bħalissa, bordieri li qegħdin id-dar għaliex l-iskejjel huwa magħluqin. Imma minn hemm avventura li naħseb ħad toġobkom. Imma minn barra l-ħolqien ta' arti ġdida rajna wkoll l-arti klassika tintuża biex twassal messaġġi importanti f'dawn iż-żminijiet. Il-bniedem ilu sa mill-bidu ta' żminijiet juża l-arti biex jesprimi ruħu u l-aktar ħsibijiet intimi, min bi kliem, min biż-żeba, min permezz ta' strument jew għodda. U żgur li l-arti hija wkoll terapija li tista' tgħinna ngħixu ftit aħjar żmien li ġenerazzjonijiet preżenti qatt ma għexu bħalu.